ħalli jitferraħna ġebu għor, ringrazzjak. Mela, ġoħi, għandna l-ewwel mistoqsija. Inti għalf ħassejt il-bżonn illi tibda tagħmel xi ħaġa, x'kienet idejek? Okay, l-ewwel il-piece beda dejta ħossni għajjena, m'għandix kapaċi, kelli bżonn to join something, mhux waħdi. Niltaqa' ma' nies differenti. Il-piece kif kien qed jaffettwak? U għalfej forsi dak li provajt qabel ma ħadinx fil-kastijak ġoħi. Għanna x'ma jkollokx eżin naf li rrid niġi għaw, rrid niġi nintiżen, rrid niġi nagħmel exercises. Tej. Ħanitolbok iż-żomm teħni daqsxejn daroli ġoħi. Naf li mhux daqshekk kefert għalik għal jisimgħu aħjar. Ħadspeċi tkun taf li ġejja u tħalla għal tagħmel sforz li tiġi il-ħin u kollox tara r-riżultat. Għax inti personali dak il-pace li semmejt li fiex kien qed idejjek. Jiena ma nistax nikol kollox sedja u kienet jiffatwali ħafna il-readings u d-dem u affarijiet so kelli mur nisfel u anke potet nislu bdejqa affarijiet mhux komda, jien naħdem ma' tfal. Allura, għajja fil-biżgħat. Meta mbagħad iddeċidejt li tibda? Għalfejn għażilt a new better life u mhux forsi xi ħaġa differenti. Le, to be honest, rajta fuq Facebook, ħajjitni, ġejtaw, atmosfera friendly, coaches friendly, u ħadd jgħinek, ħadd jagħmel kuraġġ, rajt nistappali, allura. Meta bdejt taqta' l-ewwel dawk ftit jiem taqtuh tagħna etc. Tafkarniex wara dawk l-ewwel jumejn. X'bdiet li bdejt tħoss u x'bdiet li bdejt tara matul dawk is-siġġiet. Bdejt inħossni aħjar anke nifs nimxi ma nafx nifsi u iktar konfidenti. Tidher aħjar, nilbes li kien kwexi ma kienux jiġuni. Ikollok tgħidilna naf siġġimat. Xi riżultati rajt. Tremendi. Bidla kemm f'konfidenza, kemm looks, kemm nifs. Kom dan kassemmi li qed jarana kemm 5 kilos, kemm 5 inches. Inches, kollox. 8.3 or 8.5. U inches naħseb xi 4 inches minn base. Mhux problema ta' xejn. Forsi hemm xi pisi li huma ta' size differenti li sa' x'size qed tibda s'issa ġewwa? Bej 8 to 10. L-appell tiegħek għal min għandha jaħsibha, għal min qed iħoss ix-xewqa li jibda. Ibdew. Once you start, you never stop. U tal-aħħar ħanistaqsik għalfejn better life, semmejtina jew atmosfera friendly, jekk hemm xi raġunijiet oħrajn. Coach is hateful, it's fun. 30 minutes nastarom għaddejjin, ma fis-sessin qed taħdem. Naħseb qed inna biżejjed u naħseb illi imqal persuna waħda li qed tara tal-video u naf li ħankien ħafna iktar minn waħda, ma tinqas waħda fl-qed tajjeb. Nixtieq Rosel Joel, kif bdejt din it-triq tal-ewwel siġġimat naf illi inti qed tkompli din it-triq ukoll għax kif nitkellmu dejjem mhux il-bidu kollox imma x'nagħmlu għal